Il-ġurnata ta' tlieta kienet l-isbaħ ġurnata għall gvern preżenti f'dak li għandu x'jaqsam il-kamp ekonomiku. Dan fid-dawl tal-previżjoni ekonomika tax-xitwa tal-Kummissjoni Ewropea fejn fiha l-istess Kummissjoni ammettiet li d-defiċit kien ta' 3% għas-sena 2013. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal dan waqt sessjoni oħra mis-sensiela gvern li jisma'. Barra minn hekk huwa qal li l-istess previżjoni tgħid li d-defiċit għas-snin 2014 u 2015 se jkun ta' 2.7%. Il-Ministru Edward Cicluna spjega kif dan kollu ġej mill-ħidma tal-Gvern li xahar wara xahar kienet dejjem on track. Huwa qal ukoll li wara li fl-2012 l-ekonomija ta' pajjiżna kienet kemm xejn kajmana u rat tkabbir ta' 0.9% biss, il-previżjoni ekonomika tal-Kummissjoni Ewropea tgħid li dan it-tkabbir se jilħaq il-livell ta' 2.1% għas-snin 2014-2015. Din ir-rata se tkun l-ogħla waħda fl-Unjoni Ewropea. Il-Ministru tal-Finanzi semma wkoll li r-rapport jgħid li l-qatt f'Malta mistenni jinżel għal 6.4%. U għażiet jgħid li l-għan ta' dan il-gvern huwa li l-familji jgħixu aħjar u jgawdu minn iżjed dħul. Aħna dik huwa l-oġġettiv tagħna li l-familji jgħixu aħjar, ikonna incomes ogħla u iktar xogħol. Intant il-Ministru Edward Cicluna spjega kif il-wedi tal-Partit Laburista kienu diġà stmati qabel l-elezzjoni. Kull miżura li forsi sa jistaqsuni fuq il-Free Child Care Centers u oħrajn, dawn kollha ġew stmati qabel l-elezzjoni. Ħafna kienu jaħsbu li dawn huma promises u biex nitilgħu fil-gvern. Dawn inħadmu in detail. Konna nafu kemm sa nonfqu. Mistoqsi dwar ir-riċessjoni tal-2008 huwa fisser kif Malta rkuprat malajr minħabba li l-banek kienu b'saħħithom. Il-Ministru tal-Finanzi spjega wkoll kif 3 banek li operaw f'Malta se jkollhom l-assi tagħhom ittestjati filwaqt li se jkunu stress tested bilan li l-banek ma jfallux u dan iservi ta' ġid għal Malta. Rigward it-taxxa, il-Ministru Edward Cicluna qal li se ssir leġislazzjoni biex ir-rata tal-imax titnaqqas filwaqt li jkunu eliminati loopholes u li taħdem favur sistema iżjed ġusta. Bis-saħħa hekk iktar flus ikunu disponibbli biex jingħataw għal min verament jinsab fil-bżonn. Il-Ministru tal-Finanzi ħabbar ukoll li bħalissa espert barrani qed iħejji rapport dwar Investment Bank f'Malta bilan li jiġi stabbilit u hix proġett vijabbli. Waqt l-istess sessjoni għamel l-intervent tiegħu il-membru parlamentari u ekonomista Silvio Xkembri fejn irrefera għal dawk in-nies li ilhom qiegħda għal iżjed minn sena. Li fil-fatt qegħdin ngħidu isma' dawk li ilhom jirreġistraw iktar minn ċertu ammont ta' snin, inti ħantuk inċentiv biex mhux jekk tibda taħdem għax il-probabilità kbira hija li dawk li jkunu ilhom jirreġistraw ix-xogħol tagħhom l-ewwel li jsibu ma jkunux xogħol li jirrendi daqshekk fi flus, allura jgħidlek isma' jiena biex naqla minimum wage neqba'lek fuq il-benefiċċji soċjali. U dik hija ta' discouragement kollha għall-gvern. Allura daħħalna s-sistema ta' tapering, skema oħra taħt dan il-gvern li jisma' inti ma titlifx mill-ewwel il-benefiċċju tiegħek, iżda tibda titilfu bil-mod il-mod. Mistoqsi dwar il-korruzzjoni fil-benefiċċji soċjali, il-Ministru Edward Cicluna qal li l-Professur Mellard, professur barrani li huwa ħabib ta' Malta, qed imexxi task force bilan li jiġu stabbiliti x'proċessi għandhom jittieħdu. Il-Ministru tal-Finanzi ħabbar li f'Marzu mistennija tasal delegazzjoni f'Malta li se tispjega lil gvern dwar sistema iktar moderna f'dak li għandu x'jaqsam il-proċess tal-budget. U għatem jgħid li l-gvern preżenti qed jaħdem biex pajjiżna jistabbilixxi ruħu bħala bażi fejn pajjiżi oħra jinvestu fih bħal fis-settur tal-edukazzjoni u enerġija alternattiva.